6 persuni oħra fieqhom il-COVID-19 bit-total ta' nies infejqa jitla l-419. Fost dawk li fiequ fl-aħħar 24 siegħa kien hemm persuna li għandha iktar minn 80 sena. Waqt il-bulettin mediku tagħha l-Professur Charmaine Gauci, Superintendent tas-Saħħa Pubblika, ħabbret li ħarġu 3 każi pożittivi ġodda ta' coronavirus minn 1137 test. Bekk it-total ta' każi telaq il-489 minn 40,493 swab test. Il-każi l-ġodda huma ta' mara Maltija ta' 27 sena u t-tifel tagħha kif ukoll raġel Awċi ta' 65 sena li ma kellu ebda sintomi. Għalhekk issa 65 huma l-każi attivi f'Malta u għawdex b'dan il-virus. Il-Professur Gauci saħqet li n-numru ta' swabbing reġgħu qed jikbru għaliex qed tkompli s-sistema ta' enhanced testing. La darba mhux ħafna każijiet li għandhom is-sintomi bħalma konna fil-bidu, allura aħna ftaħna kemm nistgħu fuq dawk in-nies li ma jkollhom sintomi fejn aħna qed nofruha lil kumpaniji lil nies li jaħdmu fuq postijiet essenzjali u bekk aħna naqbdu kemm nistgħu. Hija appellat lill-pubbliku biex juża l-app li nħolqot fejn wieħed jista' jiċċekkja s-sintomi tiegħu. Jien nerġa' nappellakom biex tkun tistgħu tidħlu f'dan is-symptom checker hawnhekk qegħdin taraw propju l-website ukoll hija covid19check.gov.mt li din hija web-based app fejn persuni jkun jistgħu jidħlu, jkunu jistgħu idaħħlu d-dettalji ta' jekk għandhomx sintomi u anke hemmhekk kun tista' tagħmellek x'inhuwa r-riskju li inti seta' kellek il-COVID u mbagħad hemmhekk ikun qed jirreferik għat-testijiet u anke x'miżuri oħra trid tieħu. Waqt dan il-bulettin mediku, l-Professur Charmaine Gauci tat informazzjoni dwar l-etajiet ta' persuni li għandhom jilbsu l-maskri. It-tfal ta' inqas minn 3 snin mhux indikat li inti tlibishom il-maskra. U għalhekk aħna rridu noqogħdu attenti wkoll meta dawn it-tfal aħna joħorġu u nkunu żgur li m'għandhom l-ebda sintomi ħalli jekk ma jkunux ta' riskju għal ħadd ieħor. Charmaine Gauci minn ġdid appellat biex kulħadd isegwi l-miżuri ta' social distancing biex ħadd ma jmiss wiċċu u biex il-ħasil tal-idejn ikunu wieħed ta' spiss. Ħalli bekk nirbħu kontra dan il-virus.